Il-qorti ddeċidiet li wara li Melvin Thelma rrifjuta li jaffaċċja l-kontraeżami f'każ li jikkonċerna xogħol fittizju, x-xhieda kollha tiegħu marbuta mal-każ ġiet iddikjarata mhux ammissibbli. Din id-deċiżjoni tirriżulta wara talba mill-avukati ta' Keith Schembri, Jurgen Fenech u 3 individwi oħrajn li qed jaffaċċjaw proċeduri kriminali dwar l-allegat involviment tagħhom biex Thelma jingħata xogħol mal-gvern. Meta ġie mħarrek bħala xogħol fil-proċeduri, Thelma rrifjuta li jwieġeb il-mistoqsijiet kollha li bdew isirulu mill-avukati tad-diviża waqt li ġie mwissi li jista' jikkriminali lilu nnifsu. L-avukat ta' Thelma informa lill-qorti li f'dan l-istadju l-klijent tiegħu ma kien se jiexed. Għaldaqstant intalab li x-xhieda kollha relatata min-naħa tiegħu tiġi fiżikament imneħħija mill-atti tal-kawża peress li ma setgħetx tiġi ċċekkjata b'kontroeżami. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Monika Vella tad grid dettaljat fejn konkludiet li meta rrifjuta li jiffaċċja l-kontroeżami Thelma mar kontra diversi prinċipji legali u ħalla lill-qorti bl-alternattiva oħra li flitilqa talba tat-diviża biex ix-xhieda tiegħu titneħħa. Żagħżugħ ta' 22 sena mill-Belt inżamm arrestat wara l-pulizija sabulu droga suspettata kokaina, eroina u kannabis meta twaqqaf roadblock fl-aħħar ġdiet jumejn ilu. Kyle Patch ġie arrestat wara li nstabitlu d-droga moħbija fuqu personali u fil-karozza tiegħu. Kien il-ħadd li għadda għal ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar li fit-triq Giuseppe Garibaldi il-pulizija nnotat vettura tirriversja f'daħla tal-qgħu tieqaf. Appena x-xufier intebaħ bihom. L-uffiċjali mill-ewwel avviċinaw il-vettura fejn is-sewwieq informahom li kellux liċenzja tas-sewqan. Wara li tqajmu sospetti saret tfittxija fil-vettura fejn stabu żewġ pakketti kannabis u madwar 1,400 euro kontanti. Jirriżulta li żagħżugħ rema f'ġibjun tal-ilma fil-qrib żewġ boros b'sustanzi bajda u oħra kannella li kellu moħbija fil-qalziet. Dawn ġew elevati mill-ewwel mill-pulizija fejn stab li dawn aktarx kienu kokaina u eroina. Ir-raġel ġie arrestat fuq il-post u 3 filgħodu tressaq il-qorti fejn wieġeb mhux ħati waqt li t-divisa talbet għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti ordnat tifriżar tal-assi tiegħu u ċaħdet it-talba tad-diviża biex baqa' jinżamm arrestat sakemm tkompli l-kompilazzjoni fil-każ. Daniel Meli ta' 27 sena li qed jiġi akkużat b'involviment fi spyware u malware li qed jintalab li jiġi estradit lejn l-Istati Uniti tal-Amerika baqa' jinżamm arrestat 3 wara li emenda fil-liġi permettew lid-diviża tiegħu li tappella mill-pożizzjoni fl-ewwel lok fejn kien aċċetta l-estradizzjoni u l-każ reġa' beda jinstema'. Meli qed jargumenta li ma kienx siktu meta aċċetta li jiġi estradit. It-tlieta fil-qorti, l-avukati tad-diviża Franco Dobono u Artera Zoppardi qalu l-akkużat għandu rabtiet mal-komunità u ma kien hemm l-ebda biża' li dan ibabas il-provi. Min-naħa l-oħra, il-prosekuzzjoni argumentat li l-atti li hu akkużat bihom Meli iġorru pieni ħorox. Dan l-istat, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal ħelsien mill-arrest tal-akkużat u l-qorti, ippreseduta mill-Maġistrat Leonard Caruana, ma laqgħetx it-talba tat-diviża biex Meli baqa' jinżamm arrestat.